Lesta. Ġalesta? Iva, 10 liri. 10 liri. Vista privata. Il-labra ma tħossix, imma l-kont. Situation vacant. An old established and reputable firm requires the services of a female clerk typist, knowledgeable in shorthand, telex, word processor and general secretarial duties. Preference will be given to ex-students of the Sacred Heart Convent, Slema, St. Dorothy's Convent, Mdina and St. Joseph's School, Slema. Tas St. Joseph bla tal-bajda u ta' skejja l-oħra m'għandhomx għalfejn japplikaw. Teacher, leave them kids alone. Nselmilkom u nilqakom għal din ir-rokna imħejja għalikom il-Ministeru tal-Finanzi illi lan tagħha hu illi tgħin il-pubbliku Malti jagħmel użu aħjar mill-finanzi tiegħu. Aktar il-qudiem f'din is-sensiela ser nagħtu ħarsa lejn l-investimenti, xiri ta' isħma, rati tal-kambju u ħarsa ġenerali lejn l-ekonomija dinjija. F'dan l-ewwel programm f'din is-sensiela ser nagħtu ħarsa mill-qrib lejn il-flus Maltin. Qed nisimgħu ħafna tgergir dwar il-flus il-ġodda għaliex ħafna nies qed jgħidu li dawn ma jintarfux. Aħna naħsbu li dan huwa tgergir eżaġerat u bla bażi, però xorta waħda sejrin nagħtu pariri prattiċi u sempliċi biex il-pubbliku jaraf dawn il-flus. U nibdew mill-mils. Dawn jintarfu mill-ewwel għax bil-pizzi. U hekk jew bekk it-2 mils u 3 mils tistgħu tarmuhom għax ma jintużaw għal xejn. Il-5 mils tintuża biss meta tmorru tixtru ħobża żgħira 5-5 jew meta tirkbu fuq tal-linja 3-5. U hawnhekk fuq tal-linja aħjar ikolkom eżatt għax inkella il-5 mils bye. Naddu issa l-1 cent. Dan jintaraf mill-ewwel għax tarram. Ma nafx għalfejn tarram imma tarram. It-2 cents għadha mill-qodma, mela allura mhix mill-ġodda, mela allura minn tofx gergru fuqha mela tajba. U naddu issa mela għal 5 cents u 10 cents. U għaw jibdaw il-problemi. Issa ngħiduha kif inhi. Bej 5 u 10 hemm differenza kbira. U biex ma tarrafx lampuka mill-granċ, vera titkun ċuċ skużi l-espressjoni, però aħna biex xorta ngħinu lill-pubbliku ser nagħtu dan il-parir. Sejbu paperclip jew molla bħal din. Aqbdu biex tej 5 cenzijat hekk. Għamluhom flimkien u daw flimkien mela ġew għal valur totali ta' 10 cents, 10 ċentesmi. Mela issa fil-but għandhom biss bċejjeġ ta' 10 cents. Hawnhekk tajjeb li nżidu li llum b'5 ċentesmi ma tixtri xejn laqqas biċċa gazzetta lokali għax kollu lew imma din inħalluha. Naddu għalhekk għal 25 cents u għal 50 cents. Magħrufin aħjar mill-pubbliku bħala l-5 xelejni u n-9 lira. Hawnhekk taħsbu li ser ngħidulkom biex tpoġġu biex tej 25 ċentesmu flimkien biex jagħmlu 9 lira. Le, għax inkella jista' jiġri l-każ illi tmorru biex ittellaw 9 lira jew inkella biex tej tal-25 ċentesmu. Biżball ittellaw biex tej tal-5 cents għal valur totali ta' 10 cents u pereżempju lil tal-grocer flok 9 lira. It-tuħ 10 cents dan ma jindunax u jmur minn taħt u aħna ma rridu li jbati ħadd. Mela, il-parir tagħna huwa dan. Qabdu l-biċċiet tan-9 lirat, il-50 cenzijat, u magħhom waħlu labra tal-inxir komuni hekk. Mela issa titfawha fil-but u mill-ewwel kif iddaħlu jdejkom fil-but u tħossu l-labra tafu mill-ewwel li dik hi 50 cents. Kif qed taraw il-pariri tagħna ma jnefqukom flus u ma sempliċi ħafna. Naddu issa għall-lira. Ħafna qegħdin igergru għaliex ma ħallejniex tal-karti. Issa aħna ħassejna illi bil-lira saret ittirlek malajr, jekk nagħmluha tal-metall forsi ittirlek anqas malajr.
L-iżbal li saru hawnhekk ikolli nammetti li kien hemm xi bravu ħabib tal-MOS illi ddeċieda li fuq il-lejra jagħmel asfuri tir. Imma din inħalluha wkoll. Qabel nagħlaq nixtieq li nagħti pariri wkoll li n-nies għandhom joħorġu magħhom flus adattati għall-okkażjoni u mhux toħroġ bil-but jew portmoni minn l-imbarazz. Pereżempju, jekk sejjer il-qoddis tal-ħadd u m'intix minn dak li tħobb tagħti ħafna, m'għandekx għalfejn toħroġ aktar minn 10 cents li ma tmurx biżbal taqbiżlek xi nofs lira fil-kopp u jibqa' jisobejkom rok kollu. L-istess jekk int sejjer għand professjonist, għand tabib jew avukat, iż-żar m'għandekx xi tridhom, inqas minn fajver kollu żejjed. Hawnhekk nagħlaq din ir-rokna tal-lum, nixtieqilkom ħafna ġid u nixtieqilkom ukoll illi intom u l-flus li għandkom tgħixu ħajja tajjena flimkien. Hello? Hello, emmek ġo Kamenzuri? Le, sorry, wrong number. Okay, bye. Bye, darling. Dak għal-fejatlu darling, ta' Jek ma nafx ismu, xi tridni ngħidlu xkull waħda. Nilqakom hawnhekk għad-disa ġimgħa minn xatt il-baħar fejn qegħdin nassistu għal din l-isfida kolossali illi dawn iż-żewġ għawwiema Maltin qegħdin jagħmlu fil-baħar. Ħafna nies qegħdin jistaqsuna imma dan sport jew ġen. U biex jgħinna nwiġbu din il-mistoqsija, illum għandna magħna lill-professur tal-psikoloġija li żgur m'għandu bżonn tal-ebda introduzzjoni magħkom eżisti l-spettaturi minħabba li rajtuh kemm il-darba fuq it-television. Fil-fatt profs, grazzi tal-li għoġbok tilqa' l-istedina tagħna. Il-pjaċir tiegħi li nidher speċjalment meta nkun naf li qiegħed f'xandira diretta. Profs, allura x'taħseb li hija l-motivazzjoni li qiegħda ġġiegħ lil dawn l-awwiema jagħmlu dak li qed jagħmlu? Ħankun kemm jista' jkun konċis u preċiż għal din id-domanda għax naf illi f'interventi bħal dawn il-ħin dejjem huwa l-għadu tagħna. Bla dubju ta' xejn, dan ir-razza umana, ċoe l-bniedem, dejjem ħass il-ħtieġa li jsib l-oriġini tiegħu. Jiġifieri illi jerġa' jsir ħuta. Dan l-isport barra minn Malta, fażi mit-taħriġ illi l-atleti jkollhom huma jkunu jridu jgħixu bil-fors f'ambjent ta' akkwarju. U mhux tal-li hekk tal-li juruhom sensiela ta' filmati minn pereżempju The Man from Atlantis, Tentacles, Octopussy, Jaws, il-1, il-2, il-3 u il-4, Lorca, The Killer Whale, The Last Shark u diversi ritratti u stampi ta' ħut. Dan għaliex jagħmluh? Dan jagħmluh biex fis-subconscious tagħhom irabbulhom hekk msejjaħ bħala il-fish syndrome. Issa fejn tista' taqblek din il-fish syndrome? Tista' taqblek fit-triq, id-dar waqt li qiegħed tara xi programm televiżiv, tista' taqblek waqt li qiegħed taħdem ossija fuq il-post tax-xogħol. Importanti li meta taqblek din tiġi għandi personali u neżaminaħ jien fil-klinika tiegħi. Issa x'qed jiġrilhom eżattament dawn l-atleti. Jekk jogħġobha hekk issa nixtieq id-direzzjoni jekk dejjem u possibbli li tinkwadra li daqsxejn is-subconscious tiegħi. Naħseb illi tajjeb hekk qegħdin, issa hawnhekk għandi il-mudell tal-moħħ uman. Mela, kif spjegajt jiena, kif aċċennajt qabel, hawnhekk hija jekk jogħġbok tista' żomm li daqsxejn dina f'idejk, parti mill-moħħ, hawnhekk huwa is-subconscious, hawnhekk fejn jitrabba il-fish syndrome. Li dana meta jingħaqad mal-konxju il-parti kollha tal-moħħ permezz ta' nervituri li jiġu stimulati mal-ġisem kollu ta' dawn l-atleti, jgħaddi minn din il-parti li qiegħda mqabbda mas-sinsla tad-dar u allura dawn qegħdin jagħtuna dan l-eżerċizzju li qegħdin nassistu għalih hawnhekk. Prof, imma il-fatt li qed idumu ħafna fil-baħar, dan jista' jkun ta' ħsara għall-awwiema? ħsara fiżika mhijiex issir lill-atleti għalkemm taħt l-ilma jiena ma nafx qiegħed jiġri. Però psikoloġikament iva qiegħed jiġri. U dana ġie ippruvat ftit ġimgħat ilu, ġie ippruvat fuq eżamijiet speċjali li saru fuq l-ampuka.
fejn instab li psikoloġikament dawn ir-rata tal-fish syndrome fl-ilma tibda iżid ir-rata tagħha sproporzjonalment. Għalhekk jekk dawn l-atleti sa jagħmlu iżjed ħin fl-ilma, hemm ċans kbir illi dawn ma jibqgħux jaħsbu aktar ta' bnedmin u jibdew jaħsbu ta' ħut. U jista' jiġri wkoll jekk huma sa jagħmlu ġimgħat u xhur ġol ilma, hawnhekk ħalli nkun ċar mat telespettaturi illi dana m'hemm xejn li ġie esperimentat xjentifikament. Hemm ċans illi ġisimhom jiġi trasformat minn dak ta' bniedem għal dak ta' ħuta. Iva, ma allura m'hemmx xi kura li tista' tingħata għal din il-fish syndrome? Naturalment. Fil-psikoloġija moderna għal kull problema għandna soluzzjoni. Fil-fatt jiena li l-pazjenti tiegħi li jiġuni b'din il-marda errida, il-marda tal-fish syndrome, jiena antihom kalmant speċjali illi il-bażi tiegħu hija l-alka. U dana kif appena jieħdu huma jerġgħu jibdew jgħixu il-ħajja umana, il-ħajja komuni, rutina illi għandhom. Ġifieri daw jinsew fil-fatt li huma ħut. Issa meta jiġi inti għandek klient illi ikun jinsa, dan għax tip ta' mediċina għandek lesta lih? L-ewwel ħaġa li nagħmel jiena kif jidħluli fil-klinika tiegħi inġalhom iħallsu. Għaliex u naħseb din għat-telespettaturi wkoll jaqblu miegħi ħabba l-marda li għandhom milli dawn ikunu jinsew. Mela jien kif jidħlu nitlobhom mill-ewwel il-flus li huma jridu jtuni. U mhux tal-li jekk tal-li nintihom il-kura u dejjem nibqa' nfakkarhom li minn żmien għal żmien jiġu jarawni. U grazzi dan għal kura moderna li għandna, grazzi għal psikoloġisti moderni, għat-tobba, għall-infermiera sħabi u żgur mhux l-inqas dejjem inħalluhom barra lit-tekniċi fit-teknoloġija moderna. Nirringrazzjak profs u nisperaw illi ma naslu qatt għal dak li qalinna l-professur u b'dawn il-kummenti inċedu linja lura fl-istudios ċaw u niltaqgħu f'kollegament ieħor. Oh, doctor, I'm in trouble. Well, goodness gracious me. For every time a certain man is standing next to me, a flash comes to my face. Merħba għalikom kollegi tiegħi tobba professjonisti għal programm ieħor popolari tagħna, ir-Rokna tat-Tabib. Illum iddeċidejt li se nwieġeb għal mistoqsija li ħafna minnkom għamluli fuq problema ferm gravi. Kif irid jimxi tabib ma' pazjent li kollu riħ komuni? Faċli dak li jkun tajdulu jixrob kikra misħun bil-lumi u lasil ma le. Il-problema hija iktar serja minn hekk. L-ewwel ħaġa li rridu naraw huwa jekk il-pazjent verament għandux għal qalbu s-saħħa tiegħu. Nistgħu nkunu żguri minn dak billi nistaqsu l-pazjent jekk jikkunsidrax jiġi għal kura żejda għandek privatament. Dak li preferi mur istar, nistgħu anki nibbatuh lura d-dar. Waqt li ngħidulu bil-ħlawwa kollha li da jista' joqgħod f'kamartu jitgeżwer fil-kutri sakemm jgħaddilu r-riħ. Inveċe, dak li ma jiddejjaqx jiġi għal kura żejda għandek privatament irridu ngħidulu hekk. Qatt m'għandna ngħidu dal-pazjent li għandu riħ komuni, ma tarax. Nispjegawlu minflok li dan għandu każ rar immens ta' bacillus rifnutatis terminali. U x'aktarx jistgħu jinqalgħu anki xi komplikazzjonijiet. Femuh li da se jkollu bżonn ħafna testijiet, X-rays u check-ups u anki forsi xi operazzjoni. Iżda ferħuh ftit ukoll billi tispjegawlu kemm għamel għażla tajba meta ddeċida li se jkompli jiġi għall kura għandek privatament. Imma hawnhekk irid intikom twissija. Qatt u nerġa' ngħid qatt m'għandkom issemmu flus minn qabel. Għax tiġri xi traġedja, il-povru pazjent jaqa' mal-art tsobtu u jkollkom tagħtuh kura fuq il-posta mingħajr ħlas. Hawnhekk se nagħlaq għaddu. Nispera li l-parili li tajtkom se ssibuhom ta' għajnuna iktar u iktar meta tiġu biex titrattaw każijiet ta' pazjenti li batu minn riħ komuni u nħallikom bil-ħsieb tal-ġurnata. Għal riħ jew fissjoni tkun preżuntus, ejja għandi privatament u ġib miegħek il-karus. To the throbbing of your heart. What kind of man is he to create this allergy? It goes boom, booty, boom, booty, boom, booty, boom, booty, boom, booty, boom, booty, boom, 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 booty, boom, booty, boom, booty, boom. Mela, il-pazjent irrid ikun relaxed. George, relax. Ejjek, mela.
Ajma! Serja l-affari. Ixrab di. Ejja, ixrab. Le, nipreferi l-uġieħ. Tafu li berġu kazzew kwenta. Persu, imma dak ma jidirx li ju. Dak mux una, Mux iċajta minn tijaw di ju. Jataw isfelaw! Kemm weħeli Dambertu, dejjem b'xi traċedja ġdida jkun. Min jaf x'inqalalu. Ta' kiena li kont qed nipprotesta kontra l-inġustizzi, rajċeba nobis minn il-pulizija u xini soħra. U ma nistax infittixhom għax il-pulizija kollha wiċċ wieħed u bla numru. U issa spiċċajt l-isptar. Imma dak barra triqijat mux l-isptar. Insomma, ma ġem l-isptar biex ikun preċiż, għax ma kellhomx postalija. U peress li rawni ma kelli xejn gravi, għamlu outpatient, pazjent ta' barra. Għax mhux bħal Malta ta' fiċċukaj, ftar wieħed bissaw. Gazett! Gazett! Naw, ir-rejtjien. Kolla. Aj, ma kemm tiflaħ tkun ignorant, waħda minn kull waħda rrid infisser. Tajt niwis u kol tlieta, għax qegħdin sew fiċ-ċukaj, 3 gazzetti bissaw, waħda mal-gvern, l-oħra mal-oppożizzjoni, u di laqqas nafs naqbad ngħidilha tal-businessman. Nara x'qalaw fuqi. Xewwix jipprovoka l-pulizija. Il-pulizija kellha tuża l-forza biex trażżan il-provokatur. Provokatur? Ħajni provokatur! Mela kieku għaddabtilhom xi ġebla x'kienu jagħmlu li jisparaw lijew. Ara ħanraw x'qalet l-oħra. Il-pulizija tuża mezzi brutali u violenti waqt protesta kontra l-gvern. Imma jien mhux kontra l-gvern kont nipprotesta. Dawk Bert idin jużawk għall-iskopijiet politiċi tagħhom. Intara x'qalet l-oħra. Oħra? Lady Di has third baby. Eħla Iberika din. Violence erupts in Bangladesh. 5 year dead in earthquake. Li ma kienx ir-rapport ta' tebla qasli tuna li ta' ċokaj. Xibqija kollha reklami. Mhux bħal Malta. F'Malta għandna gazzetti seri, responsabbli investigattivi. Mela hawnhekk moħħhom biex ixew xi jiżraw il-mebeda jew inkella jżeqilqu ilek bl-Ingliż u li ma tajrix karozza jew tiżżewweġ xi li ma jsemmux. Dissi, meta se taraw ili? Bil-mod. Ta' kunna f'min għal-menu. Professor tal-għajn, professor tal-għajn, bello professor ta' saqajn. Rajtuhom it-tobba ta' ċokaj. Dawk, jekk ma tmux fil-klinika privata tagħhom ma joperawx huma. Ma jkollok tinqeda b'dak li jkun hemm. Dari missom isemmu l-gazzetti ma dak il-qabda ħmieġ. Wow, jien smajt oħra tafux. Mhux mill-gazzetti naturalment. Jien smajt li meta l-ispeċjalisti jmorru l-isptar ieħor, jiġifier dak li hemm fuq il-gżira ta' maġen piċċukaj, da ma jmorrux l-isptar, imma jmorru jiftħu l-klinika privata tagħhom. L-isptar jibgħat l-assistent għax ta' bxejn, ta' xejn tieħu jgħidulek. Taw, ġej xi ċuċ ieħor. ċuċ intu minn ġabek ġbej. Ta' kif taf titkellem bil-Malti int? Jien naf ħafna lingwi, jien professur importat. Issa jaħan operak. Sa fl-aħħar dot. Ma niflax dis-sapporti daqs kemm li nitbaqbaq. Tweġġanix dot. Dil 5 operazzjoni tal-għajnej tiegħi. Jien speċjalista tal-pulmuni. Xi trid tagħmel la b'xejn. Wara kollox, żball tat-tabib jattieħ it-trapp. Din sewe. Issa li kieku ma qbadni xew ġew, George, ma tkunx tmur wasla sal-isptari. Kieku sakemm ikun missu, jilħaq jaddilu saqar ħibda u ġew x'imkien ieħor. Kieku ma sptar privata, mill-ewwel kien jaddilu diki. Jiġifieri, allora inti trid tgħid li jrid ikollek il-flus biex tieħu servizz ta' nies? Għaliex? Int ma taqbilx li jkollna storijiet privati? Le, għax fejn tidħol is-saħħa m'għandux ikun hemm diskriminazzjoni għax l-aqwa servizz għandu dritt għalih, kulħadd.
allura inti toħloq il-libertà. Diki? Allura, jekk jien għandi flus m'għandix dritt timur nagħmel operazzjoni fejn irrid. Anki dan il-ktieb jgħidlek hekk, ha? Kien hemm tabib ta' lill-pazjent qallu jekk ngħidlek li għandek bżonn operazzjoni, tagħmilha privata. U l-pazjent qallu jekk ngħidlek li ma nagħmilx privata, ikolli bżonn operazzjoni. Jien ngħid għalija fejn tidħol is-saħħa m'għandux ikun hemm business. U mela x'inhu illum flok l-istar jaqbillek mur xi healing service minn dawk tal-karizmatiċi, aktar tinqeda malaj. Aw għandek un dawk ukoll b'xejn. Exclusive Company Limited jixtru kull kwalità ta' junk u mbarazz. B'offerta speċjali qegħdin joffru sa 10 liri għal kull biċċa amara u sa 5 liri għal oġġetti oħrajn. Trasport b'xejn. Mela eħles mill-imbarazz. ċempel lil Exclusive Company Limited. Antiques, Antiques, Antiques. Exclusive Company Limited, speċjalisti fl-antikitajiet, edin joffru l-istok preżenti bi prezzijiet speċjali minn 200 lira l-fuq. Mela ħaffef, ħu din l-opportunità biex takwista oġġetti li jiswew mitqlu deb bi prezz speċjali. Murant Exclusive Company Limited. Ix-xorb u s-sigaretti joqtluk bil-mod il-mod. Isma' mbagħad wara kollox dil-aġla kollha għalfejn. Kont qiegħed ngħidlek fuq il-grupp. Tixtieq li kieku tibda tkanta magħna, Jaħassra li kieku tgħid li iwa. Ara, nirranġelek kollox jien tinkwitax. Kenna diska kienet mhux xi ħaġa. Iva stenna ħanajdlek ara. Niftakarni minn tfuliti kont inħossni destinat biex nistudja nipprepara sa ma nieħu dottorat. Dejjem jilmaħ lilu nnifsu uffiċjal ta' xi partit, il-bagalja dejjem fidu dak il-ġeħ ta' sew pulit. Wildet fija l-vokazzjoni li nakwista dottorat, iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ġejna żventurat, iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ġejn. Żventurat. Li kelli nażel professjoni, nażel dik ta' awditur, bila mmexxi l-intrapriżi għal profitti professur. Li kellu jażel professjoni, illum jażel ta' dentist, is-snin jaqla jimla u jibdel ta' snin polo speċjalist. Wildet fija l-vokazzjoni li nakwista dottorat, iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ġejn ta' żventurat, iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ġejn. Żventurat. Kelli nażel professjoni, nażel dik ta' avukat, ġewwa l-qorti kemm ir-rexta forsi neħles l-akkużat. Kellu jażel professjoni, jażel dik ta' ġurnalist, kull aħbar kif jikabbara biex jaġġibhom speċjalist. Wildet fija l-vokazzjoni li nakwista dottorat, iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ġejna żventurat, iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ġejn. Żventurat. Kelli nażel professjoni, illum nażel ta' perit, bila l-toro fil-kampanja biex l-ambjent jisbih xi ftit. Kellu jażel professjoni, illum jażel ta' tabib, xejn jikkula lilu nifsu meta jħottu ftit malit. Wildet fija l-vokazzjoni li nakwista dottorat, iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ġejna żventurat, iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ġejn. Żventurat. Wildet fija l-vokazzjoni li nakwista dottorat, iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ġejna żventurat, iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ġejn. Żventurat.
Hello. Hello? Ħankellem lil-Joe Kamenzuli kjoġbok. Għaw mawx ġew Kamenzuli, għandek wrong number xbin. Hello. Allo, jien Joe Kamenzuli, ma ċempel xatta li jew? Kombinazzjoni jissa ta' kif qata, ma nħaqtux sieħek. Għala dawk żgur ġralhom xi ħaġa. Ħasraqt iħossu ħażin. Mister, xiġralek jaħsra. Ajut, jaħsra. Etta jaġġaw iċċu. Dak l-aħjar. Oġġiħe. Enti tafu li dan sinjura. Lej, soltu ta' sitta nisma' qatt ma rajtu qabel illum l-ewwel darba li rajtu. Tajġralu xi ħaġa gravi, mister. Attak tal-qalb. Ara xufteħħa, diġà vjola. Jien naf tajjeb ta' x'missieri jekk kien taħu f'erba' tiem imbara. Issa l-aħjar ħaġa dak impoġġuh bil-qeda hekk ejn ftit, sinjura. Għalkemm ma tkunx tafu l-bniedem xorta jiddispjaċika li jeħux. Dak Pawlu hemm miskin taħlaq dak tal-ġebla. Ara ħollok ċintorin ħajjuħu naqra nif. L-aħħar darba li taħħadu żewġi l-isptar. Ejba tpoġġax bil-qegħdin tristillu rasa l-isptar kasta toqtlu. Aħjar imur għand bintu forsi tini xi pinna li. Ara ħallu hekk dik il-pożizzjoni. U dik x'tifhem. Taħsibix li xi professura wkoll. Ħejja, rajt kam il-gazejn ara. Ħaxna xbejn. Dokkas ħakol mandu, dokkas taħ bil-barta. Oxrab. Xaqta, mawnx għalikin, forsi dak azmatiku miskin. Azmotku. Dok merraħal mela jemma narafam xew mill-accent. Tara ja ħasra. Affarijiet żar poliz, dak inħerex mill-quddis u taħattak ħafif tal-qalb. Issek tistaħu naqra paċenzja u żomm li daqsxejn nislura. Għax taf kif jagħmlu da. Għalli fidejja. Kollha jifhmu minn għalihom. Għandek tixbirm li. Wasqu lura, esqu lura. Ejja, għasla qatt ma rajtu xejn, wasqu lura. Għax dak iktar tagħmlu. Skużi, ħana diftit jogħġbok. Għalfejn inta diftit, mela qatt ma bniedem ta' topu pleżija, affarijiet dawn. Templu li qalu li għandi pazjent tiegħi u ħassu ħażin, jimporta nara? Użani, doħ ta' askot qed narfet, imma mhux biex nindaħal, dak ġaġabu tabib. Naħseb għadu jqalaw kalxi. Ma jimpurtax, ħan ittawallu ftit. Xin qala? Attak tal-qalb, tal-ġebla. U plesija. Appendik, liwi. Gas. Ja ħasra. U issa ngħaddu għall-rokna tal-ittri. Jiena tfajla ta' 31 sena, twila 5 piedi u niżen 14 stones. Jien ja ħasra ma niekol xejn li fħobs aġin għali u forsi xi sufle l-emmulam. It-tabib ordnali dieta stretta. Jien imxejt kif qalli t-tabib. Għamilt ġimgħa ma niekol xejn. Iva forsi biex fil-għaxija nittrejjaq u ma jagħtinix dak il-ħass ħażin, nofs dix imqarru ninħarbtu. Imma l-qbija sa filgħodu xejn ma miss. Tista' ttini parir int għax it-tabib ħlif imaqdarni u jgħidli għamel id-dieta ma jagħmilx. Tista' tgħidli wkoll x'għandi nilbes? Ftit inkwetata ormi. L-ewwel nett, sinjorina, tinkwetax għax tolob. U t-tieni nett, huwa fatt magħruf illi n-nies xnin huma l-aktar nies ferrieħa. Issa, ejja ngħaddu għall-problema u nibdew mill-aħħar. Se tilbes. Jiena nissuġġerilek ma tilbis il-bisi skullati u imqaċtin u lanqas il-bisi is-sikkati miegħek. U wara ma jfettillekx tilbes xi shorts jew xi minisker daqsxun turin. Issa, mbagħad jiena nissuġġerilek ukoll li tasal wasla f'wieħed mill-health farms li għandna imxerdin ma' Malta kollha u naċċertak li tonqos żgur. Jekk xejn, mill-but. Isma' di wkoll, ara dik hemm qiegħda tajba. Tifel kiteb lin-nanna tiegħu ara. Għażiża nanna, jiddispjaċini li xarejlu insejt il-birthday tiegħek. Ikun ħaqni jekk inti tinsa l-birthday tiegħi li huwa l-ġimgħa 11 ta' Marzu u tinsa tixtri l-karozza li kont wetni. Jara ma Ġorġa naqsninu. Tassew.
xem. Xi jgħidu l-istilel tiegħek allum? Intom temnu fl-oroskopju. Tajdu li le. Ma xorta taqrawhom, xorta tisimgħuhom. Bejnietna. Ftit ilu biżbaqraw ta' ġimgħa boħra. U ħaġa tal-iskantament ħadd m'għanduna. Anzi, bdaw jgħaddu kemm ġiet taqbel tagħna. Il-ġimgħa ta' wara kellhom jaqraw tal-ġimgħa ta' qabel u l-istess. M'għanduna ħadd. Tajdu li veru ġieli jkunu viċin tal-istilel tagħna, ġieli jkunu eżatt. U jien ngħidilkom, u robsor għalikom. Anke r-rapport għat-temp ġieli laqadillik. Mela llum sejrin f'ħanut tal-videos. Dana kien hemm wieħed raġel. U ġie biex jiġbor il-video kazett tiegħu. Mar wieħed minn tal-candid kamera. U bl-akbar konfidenza ippretenda li l-video ta' dak ir-raġel kien tiegħu. U l-konfiżjoni komplet tikber. Meta ta' wara l-bank kien miftija magħna għax kif jgħid il-Malti id-debba l-ġerrejja jekk ma tgħux l-ewwel dis-sena tieħu li ġejja u ifmuni. Personali, jibli, tijaj. Dak tijaj. Ne, sekond, sani jidu jek. Le, tijaj, teħdu kif. Ma kien hawnhekk hu qablek ta'? Le, da tijaj. Rekordjaw li ju. Da li rekordjat lilek. Mux tijaj, kellek t-rekordja li għek. Da tijaj, kellu u għandu. Min ġi tijaj, xini beri tijaj. Stanna da' xej. Xaffa jibdaw. Dak il-rekordjat li jinti. Ħana da' xej. Għandu xizbar, si, forsi da'. Seventi. Da tijaj, jida. Bax jinti xaffa jibdaw. Xkusol la tilaw, xittajt, ibni. Dak il-tolu bħra biex jirrekordjali. Nċertaw fajxu. Dak il-wieħed. Imminti għadġi. Tijak u kop bħal da tijak, kek. Yes, u ksejtu għek kombinazzjoni. Da tijak kellu jirrekordjali tijak. Rinġa ġibir għal-diskors. Nefsa fejtu l-aggressi. La, mux aggressi. Għax inti għabattu vedek. Issa konta mux tijaj. Għax tijaj. Sossini tijaj, ju. Tijak fejn, tijak fejn. Ma nafx. Ħarablu għek. Naħseb dak l-uniku wieħed li għandna. Dak u għed biss. Ma rridu jienu. Xaffa jibdaw. Zgur inti 100%. Għasan diri xkan dubju. Min kien l-ewwel hawn? Jien li għaw. Ma u ilu iżjed minnek, ja. Ma dak tijaj, mux tijaw. Għadilkom għala ma naħmaħli xaw, jek. Meksib ħalu u kol. Miksi jek kie kombinazzjoni. U 17 u kol. 17 xew. 17 il-numru. Ċiġi da xie. Ta' xie ċalli 17. Għaxin għanżommu fiex kafe, għamilom il-lum. Xini? Poltibi, għatijaj 17. Għamilu li ju. Għala kemm inti. Ftakar xint ħa. Zomda xie. Inti mux li ġibti l-bira, dak. Anke kargrafija ħa. Sada għadjat li tijaw. Inti l-kitba tijak jo tijaw? Le, mux tijaw. Tijaj l-kitba. Daħħalta jien ġibtu l-kelbira ħa. Inta d-dan intu biex t-rekordjari. Minti il-video kassetts tijak kolla ek? Kolla tijaj ek. U tijaj ek u koll. Jek kifiru max. Ja, minn ġibom minn bil-numru. Għax il-fat jien niftakar dan dejjem jġibom ek u koll. Xoffolju. Sena għamlu għallu. Għawlu. Għala x-problema għallu. U koll għala. Dejda tal-kem ġiri daħħa għatteru. Fil-fat niftakru il-bira hu xinti ġej. Il-bira ta' u li b'dan il-motek għatlu għara fil-fat. Għax mux kull jum illi tara wieħed bħal dan. Għaraftu anke minna, per eżempju, xattar kem ġiri falsa, xib tamlu mara. Jien nżomma fil-librerija 16-17, ġu namlom fi ktib. L-istess ikun. Xujċi. Ma tijak fejnu, staw il-problema. Taħti għaj. Le, mux Tizma. Allora, kienet Criminal Sound? Criminal Sound, għamilu li Criminal Sound, nasa kellhom il-magna bħed. Ma x'kellek Criminal Sound? Kollux kellek Criminal Sound? Le, ftit minnu. Le, jinġa bis kelli Criminal Sound. Da, ovvjament, l-linja s-nitkellem. Kollu, ma jo kollu, jo mux kollu. Le, xu għet jgħidlek illi l-ewwel parti. L-ewwel parti minnu, kienet mera zisku. Ġak l-istess problema għandu. Għana jgħidlek siħmi. Hemm kamera hemm wara. Tiġi lek. Tajba, kifret il-bozza, mux sibtek, mux sibtek, għana dik il-verita, Issa għanet ma dali għawet tila. Ma rekordjaw tu, ma rekordjaw. Kollu ġi rekordjaj li.
Tamlu intom hekk issibu karta u teħel ma saqajkom. Tajdu li naqlaħħa. Mhux daqshekk faċli ta' arawa din. Right. Waiter, dan junk food, mandekx health food. Ara, dil-pinnola l-ewwel plat. Din it-tieni plat u din id-deserta. Uħallek men dawk. Daw nara, dan u għal li kelli għandkom tiqlu. Dak, ħalli jżomkom saħħitkom. Kowlu sa' kem tisbaw, Ġur li tfort fl-art, ja? Aħna jew maħniex. Niftakarni minn tfuliti kont inħossni destinat biex nistudja nipprepara sa ma nieħu dottorat. Dejjem jilmaħ lilu nnifsu uffiċjal ta' xi partit, il-bagalja dejjem fidu dak il-ġek ta' sew pulit. Wildet fija l-vokazzjoni li nakwista dottorat, iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ġejna żventurat, iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ġejn. Żventurat. Li kelli nażel professjoni, nażel dik ta' awditur, bila mmexxi l-intrapriżi għal profitti professur. Li kellu jażel professjoni, illum jażel ta' dentist, isnin jaqla jimla u jibdel ta' stinfolo speċjalist. Wildet fija l-vokazzjoni li nakwista dottorat, iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ġejna żventurat, iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ġejn. Żventurat. Kelli nażel professjoni, nażel dik ta' avukat, ġewwa l-qorti kemm nirrexta forsi neħles l-akkużat. Kellu jażel professjoni, jażel dik ta' ġurnalist, u l-aħbar kif jikabbara biex jaġġibhom speċjalist. Wildet fija l-vokazzjoni li nakwista dottorat, iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ġejna żventurat,
Iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ċejn. Għaxventurat li kelli nażel professjoni illum nażel ta' perit bil toro fil-kampanja biex l-ambjent jisbih xi ftit. Li kellu jażel professjoni illum jażel ta' tabib xejn jikkula lilu nifsu meta jħottu ftit malit. Wildet fija l-vokazzjoni li nakwista dottorat. Iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ċejn avventurat. Iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ċejn. Għaxventurat Wildet fija l-vokazzjoni li nakwista dottorat. Iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ċejn avventurat. Iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ċejn. Għaxventurat li kelli nażel professjoni nażel dik ta' awditur bila mmexxi l-intraprizi għal profitti professur. Li kellu jażel professjoni illum jażel ta' dentist isnin jaqla jimla u jibdel ta' snin polo speċjalist. Wildet fija l-vokazzjoni li nakwista dottorat. Iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ċejn avventurat. Iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ċejn. Għaxventurat Esma, enti mux il-liberat kont ħreċt. U mela xinu? Mela l-għura xġara. Dak wara maġistrat għallint liberat, qed l-allura sinjur l-affarijiet l-istrat, dawk irid iniżilhom fil-karta tal-income tax.